Komplet it-traċedja ambjentali li qed titwettaq fil-lokalità ta' Santa Lucia. Net News marfu il-post fejn numru kbir ta' siġar spiċċaw maqtuwa u mqaċta mill-art sabiex jieħdu postom it-tħaffir, il-konkrit u l-asfalt brabta ma' proġett infrastrutturali. Din ix-xena titqies bħala l-ipokrizija tal-Gvern Laburista fejn lura fl-2013 kien wieħed li l-ambjent kellu jkun priorità. Diversi persuni fuq il-medja soċjali komplew juru d-dieqa tagħhom lejn din id-distruzzjoni sfrenata fejn uħud bir-raġun saħqu li mhux biss aħna ċ-ċittadini qed niġu mċaħda mill-ambjent li xerqilna iżda anke l-ħlejjaq l-oħra ta' madwarna li kienu jsibu kenn f'dawn is-siġar. Oħrajn esprimew li f'pajjiżna qed naslu f'punt fejn biex uliedna jgawdu n-natura u l-arja safja, il-bogħod mit-trapijiet u tniġġis ser ikunu kostretti jivvjaġġaw barra minn xtutna. Ta' min wieħed jinnota li parti kbira minn masġar li sa 3 snin ilu ġie mniedi mill-Gvern Laburista bħala jogging track ser jintilef darba għal dejjem. Għal daqstant, bosta siġar maturi inqerdu għal kollox minħabba l-fatt li la darba jinqalaw mill-art dawn ma jgħixux. Fid-dawl ta' dan kollu l-ġurnalisti u daw kollha li huma attivi kontra din l-qerda qed jispiċċaw medda jew aggrediti. Sa dan it-tant, il-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista ta' Santa Lucia ikkundanna l-aġir arroganti tal-Gvern Laburista u appella lill-Ministru Ian Borg sabiex jerġa' jirrevedi il-pjanijiet oriġinali.